Il-qorti ċaħdet it-tieni talba l-libertà provizorja li saret minn Jordan Azzopardi li jinsab mixli bi 15 l-akkuża li jvarjaw minn traffikar ta' droga, violenza u użu ta' flus folots. L-ewwel talba li saret minnu kienet fit-23 ta' Wissu li għadda. Il-Maġistrat Doreen Clark li qudiema qed tinstema' l-kompilazzjoni ċaħdet it-talba minħabba n-natura tar-reat. L-erba li għadda permezz tal-avukati tiegħu Franco De Bono, Amadeus Kakija u Marion Camilleri, Azzopardi reġa' għamel talba l-libertà provizorja fejn tenna li issa li xhieda pajżana xedu kollha wasal iż-żmien li jingħata l-ħelsien mill-arrest. Min-naħa tagħha, il-prosekuzzjoni mexxija mill-Ispettur Mark Anthony Merċieqa u l-Avukat Enrico Tajjar mill-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali għal darb'oħra opponew it-talba minħabba l-affidabilità tal-akkużat u l-biża' li dan jaħrab minn Malta. Jordan Azzopardi ilu miżmu mill-ħabs sa mit-13 ta' Marzu. Is-sieħba tiegħu ta' 30 sena wkoll qed tiġi akkużata bit-traffikar ta' droga u li pruvat ix-xaħħam xut. Hi kienet ingħatat il-ħelsien mill-arrest f'Awwissu li għadda.